L-Odwa tajba. Illum il-Ħadd 31 ta' Awwissu nilqawkom għal din il-quddiesa mill-Monasteru tal-Klarissi f'San Ġiljan. Is-Sorijiet Klarissi ġew Malta fil-bidu tal-Ewwel Gwerra Dinjija. L-ewwel monasteru tagħhom kien f'Ħażabbar, iżda fl-1920 marru San Ġiljan. Billi din id-dar kienet żgħira wisq għalihom bnew monasteru ġdid fit-Triq Reġjonali. L-ewwel ġebla tqiegħdet fl-1933 u s-Sorijiet daħlu fil-monasteru l-ġdid sentejn wara. Nistgħu ngħidu li matul iż-żmien l-ammont ta' dawn is-Sorijiet tal-klawsura f'dan il-monasteru minn dejjem kien numerus. Sal-ġurnata tal-lum in-numru ta' vokazzjonijiet għadu inkoraġġanti. Preżentament il-komunità ta' dawn is-Sorijiet f'dan il-monasteru tammonta għal 18-il soru. Jiċċelebra l-quddiesa tal-lum l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Qegħdin hawnhekk f'dan il-post għażiż, il-Monasteru tal-Sorijiet Klarissi, monasteru dedikat il-Bambin ta' Praga u din il-Knisja lil Santa Clara. Nsellem mod speċjali lill-komunità hawnhekk tas-Sorijiet, kollox hawn 18 Sorijiet Klarissi u nitolbu ħafna wkoll f'din il-quddiesa għalihom biex ikomplu jgħixu din il-vokazzjoni sabiħa f'dan il-monasteru, speċjalment fil-ħajja tagħhom ta' talb, ta' interċessjoni u nitolbu għal vokazzjonijiet ukoll ħalli jkun hemm persuni li jwieġbu għas-sejħa li jissieħbu magħhom ukoll f'din il-ħajja hekk għażiża u sabiħa u fl-istess waqt hekk importanti għall-Knisja. Sellem ukoll lilkom preżenti hawnhekk f'din il-Knisja u l dawk kollha li qegħdin isegwuna permezz tal-television u permezz tal-midja soċjali. Nistedinkom biex illum flimkien niċċelebraw din l-Ewkaristija dejjem b'ringrazzjament lil Alla u b'talba li hu jieħu ħsiebna u jħaresna. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Nis'al Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija Dejjem Verġni lill-anġli qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena.
Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja l-Alla fl-orli ta' smawiet u paċi flat l-medmin ta' rida tajba. Nfaħruk, inberkuk, naturawk, natuk ġeħ, irrotulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Messie li tista' kollox. Mulej Ibn waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-la bin il-missier. Inti tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-dnubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Inti li qed fuq il-lemmin tal-missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla tal-eżerċti kull ma l-aħjar ġej kullu minnek. Nissel fi qlubna l-imħabba li nismek, watina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li tajjeb fina tħarisulna bit-ħabbrit tagħna bla qiegħda. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li wallam jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' bin Sirak. Ibni, kun ġwejjed fix-xogħol li tagħmel u tkun maħbub iktar minn wieħed mill-qoħ min-nies. Akbar mint, iktar għandek tiċċekker ruħek u ssib grazzja quddiem il-mulej. Ħafna huma l-imkabrin u l-imsebħin, imma l-mulej jikxef lill-umli il-misteri tiegħu. Għax kbira jis-seta tal-mulej, imma hu msebbaħ minn nies umli. M'hemmx duwa għall-bniedem kollu gburija, għax din ħaxixa ħażina beruqa imxenxla fih. Min għandu l-erf jifhem il-proverbji u l-għaref ħerqan li kollu min jisimgħu. Il-kelma tal-mulej. U Alla, int ħejjejt dar għal-fqajjar, flimkien, int ħejjejt dar għal-fqajjar. Il-ġusti jitennew quddiem Alla, jifirħu u jaqbżu bil-ferħ. Għannu lill-Alla faħru ismu, taxqu fil-mulej, aqbżu bil-ferħ quddiemu. Flimkien, u Alla, int ħejjejt dar għal-fqajjar. Missier l-tima u difensur tar-Romol, eku Alla fl-amara mqazza tiegħu. Alla jagħti d-dar lil dawk li huma waħedhom u lil ħabsin bir-rizq joħroġhom. Flimkien, u Alla int ħejjejt dar għall-fqajjar. Xita bil-kotra inti bagħat u Alla fuq l-art wirt tiegħek. U meta kienet bilaċ inti ħjejta, il-poplu tiegħek għammar fiha, fit-tjubitek u Alla għall-fqajjar ħejjejta. Flimkien, u Alla int ħejjejt dar għall-fqajjar. Qarim mill-Ittra lil-Lut. Ħuti, intom ma rsaqtux lejn in-nar materjali u jħeġġeġ tas-Sinaj, lejn dak is-swiet u dlam u rrifnu, lejn dak id-daq ta' tromba u ħoss ta' kliem li dawk li kienu jisimgħu talbu bil-ħerqa biex ma jkellimhomx aktar. Imma intom irsaqtu lejn il-muntanja ta' Sion u lejn il-belt ta' Alla l-ħaj, li hi Ġerusalemm tas-sema. Intom irsaqtu lejn il-muntanja ta' Sion u lejn il-belt ta' Alla l-ħaj, li hi Ġerusalemm tas-sema. Intom irsaqtu lejn il-muntanja ta' Sion u lejn il-belt ta' Alla l-ħaj, li hi Ġerusalemm tas-sema.
Ersaqtu lejn eluf ta' anġli f'ġemma ferriħa, lejn il-ġemma tal-uliet ewlenin li jisimhom hu miktub fis-sema, lejn Alla l-imħallef ta' kulħadd, lejn l-erwieħ ta' nies tajba u perfetti, lejn Ġesu, il-medjatur ta' paċ ġdid. Il-kelma tal-mulej. Ħajr lil Alla. Ħudu fuqkom il-madmad tiegħi jgħid il-mulej u tgħallmu minni għax jiena ta' qalb ħelwa u umli. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Darba kien is-Sibt, Ġesu daħal għand wieħed mill-kapijiet tal-Fariżej biex jikol għandu u huma għadu għajnejhom fih. Billi rabajnejh kif il-mistednin bdew jaslu l-postijiet ta' quddiem fil-mejda, għalilhom din il-parabola. Meta wieħed jissiednek għal xi festa ta' tieġ, mhux toqgħod fil-post ta' quddiem. Li ma jkunx hemm xi mistieden aqwa minnek u dak li jkun sieden lilek u lilu jiġi fuqek jgħidlek għad il-post lil dan. U inti mbagħad brexa ta' missija fuqek ikollok tieħu il-post tal-aħħar. Al kontrarju, meta tkun mistieden, mur nixtieħed fil-post tal-aħħar. Biex meta jiġi dak li stiednek jgħidlek ħabib itla' f'post aktar il fuq u dan ikun taġġieħ għalik quddiem dawk kollha li jkunu fil-mejda miegħek. Għax kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Imbagħad qal ukoll lil dak li kien stiednu meta tagħti ikla jew pranzu tistidinx lil ħbiebek jew il-ħutek jew l-rabatek u anqas ġirinonja, għax għandhom lejn imbagħad jistidnu lilek huma u hekk iraddulek il-pjaċir li tkun għamiltilhom. Al kontrarju, meta tagħmel ikla sieden il-foqra, il-matubin, it-sopopolomja u ħini int, għax dawn m'għandhomx minn fejn iraddulek pjaċir bi pjaċir, imma jraddulek Alla meta l-ġisti iqumu għal-ħajja. Il-kelma tal-mulej. Hemm żewġ kelmiet illi ifissru tajjeb ħafna il-messaġġ li Ġesu jagħti fl-Evanġelju llum lil dawk in-nies li kienu qrib tiegħu u lilna wkoll. Umiltà u ġenerożità. Hawnhekk Ġesu kien mistieden ma l-oħrajn kienu madwar mejda. U kien qed jinnota kif il-mistednin bdew jażlu il-postijiet ta' quddiem fil-mejda. L-ikla bħal din ma kienx sempliċement ikla imma kien ikun hemm il-postijiet u isek jekk issib post tajjeb is-siġġu jgħid kemm inti importanti. U Ġesu ried li juża dan l-episodju biex jagħti messaġġ lil dawk in-nies u lilna lkoll mhux biss għal x'jiġri waqt l-ikel, imma messaġġ għall-ħajja kollha. L-ewwel nett l-umiltà.
Ġesu jgħidilhom, meta xaħat jistiednek mhux tfittex il-postijiet ta' quddiem, timbotta lilek innifsek il-quddiem, oqgħod fl-aħħar. Illa għaliex imbagħad fil-każ itellek xi ħadd iktar il-quddiem, oqgħod fl-aħħar. Qed jgħid Ġesu kemm huwa importanti li aħna ma nfittxux lilna infusna. Sempliċiment biex aħna immexxu lilna nfusna fuq l-oħrajn jew qabel l-oħrajn, iktar importanti mill-oħrajn. Hawnhekk Ġesu mhux qed jgħid li tagħmel l-affarijiet b'ipokresija jew biex tidher umli, issa si strateġija din biex jarawk sabiħ. Imma qed jgħid li dan għandu jkun l-istil tal-ħajja tagħna. U meta ngħidu l-umiltà xi tfisser? Umiltà tfisser verità. Umiltà ma tfissirx li jiena ngħid jien ma niswa xejn ta' minn xejn jiena. Dik mhux umiltà. Dik sens ta' inferjorità. Umiltà tfisser li tgħid mhux kollox idur madwari fid-dinja. U jiena nfittex illi bħal Ġesu l-ispirtu tiegħi jkun spirtu illi naqdi lill-oħrajn mhux li niġbed l-attenzjoni fuqi. Din hija tentazzjoni li għandna niġbdu l-attenzjoni fuq nfusna. Kultant tara din illum anki minn persuna kif tilbes jew ma tilbis. Issa ħares lejja int li għaddej. Ħares lejja hekk tkun il-messaġġ. Din l-idea li aħna irridu n-nies iħarsu lejna, kollox idur madwarna u li aħna nimbuttaw lil nfusna. Iktar importanti fuq l-oħrajn, superjuri fuq l-oħrajn. Dak u kontra l-ispirtu li għallimna Ġesu. U Ġesu jgħid min jitkabbar jiċċekken. U għallitu din mod sabiħ ħafna Marija fil-Magnificat, meta qalet niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla ċkejknin. Rajnuhu wkoll fl-ewwel qari fil-ktieb ta' Bin Sirak kif Alla iħobb il-minnu umli imexxi l-quddiem, jaħdem permezz ta' minnu umli. U għalhekk dan huwa l-ewwel messaġġ importanti ħafna għalina li aħna narfu kif għandna ngħixu b'dan l-ispirtu. U ngħixuh meta ngħidu l-umiltà mhux isek martirju għax qed tgħix l-umiltà, imma bil-ferħ. Imma x'hemm issib tassew il-paċi, hemm tassew issib il-ferħ u l-imħabba kollha tal-mulej fik. Meta tgħix tal-ispirtu li għallimna Ġesu li kif smajna wkoll fl-akklamazzjoni qabel l-Evanġelju u jgħid talmu minni għax jiena ta' qalb ħelwa u umli. Mbagħad jgħaddi messaġġ ieħor importanti dwar il-ġenerożità. Ġesu jgħid meta tagħti ikla jew pranzu tisidinx il-ħbiebek jew il-ħutek jew il-rabatek jew il-ġironja. Għaliex għax dawn għandhom ngħinu mbagħad iroddulek il-pjaċir li tkun għamiltilhom. Ma jgħid stieden il-foqra l-matubin it-sopop u l-omja għax dawn m'għandhomx minn fejn iroddulek pjaċir bi pjaċir. X'qed jgħid Ġesu hawn? Mhux kontra Ġesu li aħna jkollna okkażjonijiet familjari jew maħbieb illi tistidinhom u stess kien imur għand nies ħbieb tiegħu. Imma qed jgħid dak li għandu jmexxina il-motivazzjoni m'għandix tkun nagħmel pjaċir biex irodduli bi pjaċir. Nagħmel xi ħaġa ta' ġid biex nirċievi xi ħaġa ta' ġid. Nagħmel xi ħaġa li biha ngħin biex imbagħad jagħtuni lura. Din l-idea ta' pjaċir bi pjaċir. Kontra dan qed jgħid Ġesu.
U qed jgħid aħna għandna naħdmu ħafna aktar biex il-ħajja tagħna tkun ħajja ta' ġenerożità. Ġenerożità. Għax fil-ġenerożità inkunu qed nixbħu lil Alla li jħobbna mhux għax qed jistenna xi ħaġa minna, imma jħobbna dejjem aħna kif aħna. Ingawdu meta aħna nwieġbu għall-imħabba tiegħu bl-imħabba tagħna. Imma hu jħobbna kif aħna u jħobbna il għaliex jixtieq jaqsam dil-ħajja ta' mħabba magħna. U lek kemm sabiħa il-ġenerożità li tkun tmexxina hi fil-ħajja tagħna. Nitolbu il-mulej illum biex aħna ngħixu dan l-ispirtu. Niftakru li il-valur tal-ħajja tagħna mhuwiex għax ħadd ieħor jurina rispett, għax ħadd ieħor għandna l-kunsens tiegħu jew tagħha. Mhux mill-oħrajn, il-valur ta' ħajja tagħna ġej mill-imħabba ta' Alla li jħobbna b'imħabba kbira. Imbagħad għax iħobbna nistgħu naqsmu din l-imħabba mal-oħrajn. Huwa dan li aħna niċċelebraw fl-Ewkaristija. L-Ewkaristija li taqadna flimkien għandha dan l-iskop. Meta aħna niġu hawn innutaw kif hija bħalma qed jgħid Ġesu inġabru madwar il-mejda tal-ikel, il-mejda tal-Ewkaristija. Meta aħna niġu fil-Knisja, jiġi kulħadd. Mawx dak is-siġġu temm u għal dak u ieħor neħi f'okkażjonijiet speċjali meta trid tistieden ċerti nies għal okkażjonijiet, però l-quddies tal-ħadd, il-quddies li naħna niċċelebraw huwa quddies miftuħ għal kulħadd biex jiġi kulħadd. Biex aħna ma nagħmlux distinzjoni, għax aħna ma nagħmlux distinzjoni dak huwa dik aħjar minn ħadd ieħor, jiġi kulħadd. Biex aħna tassew ngħixu dan l-ispirtu tal-mulej. Jiġifieri l-ispirtu li kulħadd għandu valur, li kulħadd huwa importanti u l-ispirtu ta' ġenerożità. Iju nitolbu l-mulej llum ispirati minn din il-kelma tiegħu li jagħtina il-grazzja tal-umiltà li ma nfittxux lil nfusna, ma nfittxu li ngħixu bil-qalb bħal tiegħu ta' ġid tajnuna l-oħrajn u speċjalment jagħtina wkoll il-grazzja ta' ġenerożità f'dak kollu li nagħmlu. Inkunu ġenerużi ħalli jekk nixbu tassew il-qalb ta' Alla mimlija mħabba u ġenerożità lejna. Sa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu ben waħdini ta' Alla, imnissen minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmul tara waħda mal-Missier u biħsar kollox. Niżen mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaddissem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata tat Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum għamel bejn il-wies kont il-kotba mqazza u tella s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier u għandu jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej il-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum weġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fhom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nisqar mawdija waħda l-maghfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Iju nresqu it-talbit tagħna lil Alla nagħmlu dan fiduċja kbira li jagħtina dak li huwa ta' ġid għalina. U mulej mal-Knisja tiegħek
ejna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Għatina l-grazzja mulej li aħna nkunu nixbħuk fl-umiltà u fil-ġenerosità nitolbu. Għamel li aħna nixu il-laqa tagħna flimkien għal-Qudiesa fl-Ewkaristija bħala laqa li timlina dejjem bl-imħabba u l-paċi tiegħek nitolbu. Nitolbuk mulej tiftakar fil-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi f'tant pajjiżi li huma mifnija bil-konflitti u l-ġlied, għal dawk kollha li huma vittmi tal-aggressjoni, tal-mibeda, tal-vjolenza, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Nitolbu l-mulej biex aħna dejjem nozzu il-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha meta hemm diġà ħajja umana sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. Nitolbu għas-sorjiet, speċjalment is-sorjiet Klarissi qegħdin miġburin hawnhekk fil-komunità tagħhom, nitolbu biex il-mulej jkompli jgħinhom ħalli jaqdu il-missjoni tagħhom ħafna imħabba fedeltà sħiħa u nitolbu għal aktar vokazzjonijiet għal din il-ħajja reliġjuża nitolbu. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlullek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Bil-offerta qaddisa mulej jagħtina dejjem il-barka tas-salvazzjoni u għameli bil-qawwa tagħha niksbu il-frott tas-sakrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr.
Għax int fiħnina tiegħek jekk ħabbejt id-dinja li battilna libnek il-waħdini biex jifdina, u ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll ma nanġil qaddisin kollha tiegħek infaħruk u ferħ kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismawtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, wasanna fl-olla ta' smawiet. Birek minn ġej f'isem il-mulej, wasanna. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sienata biex mir-rajħ jibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nafrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakkar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tana Charles, mal-Isqof Anton, mie għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Alla Marija, ma' San Giuseppe, ma' l-Apostli, ma' Santa Clara u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema ida fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżeħlisna mid-denin. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba uħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, għatikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi li xulxin. ħaruf talla tneħħi dnubiet tad-dinja. Liġi Kristu qalbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħek. Sib fil-qalb tal-Ġesu. Dan hu il-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
nitolbu Mulej, issa li tqawwejna bil-ħobbs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex bil-likra ta' mħabba twetta l-lub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek f'ħutna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Grazzi tal-li naqattu magħna għal din l-Ewkaristija. Fil-mumenti tat-talb tagħna nitolbu dejjem sabiex il-mulej ikompli jibatilna aktar vokazzjonijiet għal ħajja kontemplattiva. Nixtiequ ninfurmawkom li s-7 edizzjoni tal-ktieb Kelma ta' Ħabib li hu ġabra ta' omiliji u messaġġi tal-Arċisqof Charles Scicluna daqt jinsab għal bejħ. Dan il-volum huwa mżejjen b'ritratti bil-kulur meħuda waqt diversi attivitajiet djoċesani. Permezz tal-kelma tal-Arċisqof, dan il-ktieb hu xhieda ħajja ta' fidi u impenn soċjali. Min jixtieq jordna dan il-ktieb u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb mimli saħħa u paċi mill-mulej.